Il-Pulizija qiegħda żżomm taħt arrest 6 persuni brabta mat-tiġrif tad-dar li ħasdet il-ħajja ta' omm ta' 54 sena mill-Ħamrun. Il-Pulizija qalet li s-6 persuni arrestati huma l-perit tal-proġett Rodrik Camilleri u li huwa wkoll imsieħeb fil-proġett, l-uffiċjal tekniku tas-sit Anthony Manjon, żewġ ħaddiema tal-kuntrattur u l-kuntrattur infushom li tqabdu jagħmlu xogħol mill-iżviluppatur. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu li l-Pulizija mid-Distrett tal-Ħamrun qed investiga jekk l-inċident seħħx fost oħrajn kawża ta' traskuraġni ta' dawk li kienu qegħdin jiżviluppaw is-sit biswit id-dar illi sfrundat. L-investigazzjonijiet dwar dan il-każ qegħdin jitmexxew b'mod parallel flimkien mal-inkjesta maġisterjali. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu dwar dan l-inċident it-tlieta filgħodu qabel il-laqgħa tal-Kabinett, il-Prim Ministru Robert Abela qal li qed jistenna azzjoni konkreta u immedjata kontra kull min naqas. Min naqas irid jerfa' r-responsabbiltà, ħankun qed nistenna azzjoni konkreta, mhux biss azzjoni konkreta, ma azzjoni immedjata wkoll kontra kull min resaq. Il-Prim Ministru qal li se jkun attent li l-Pulizija tagħmel xogħla mingħajr ma tħares lejn uċuħ u tressa il-qorti lil dawk responsabbli ta' dak illi ġara. Jiena se nkun qiegħed attent illi l-Korp tal-Pulizija jagħmel xogħlu bla ma jħares lejn uċuħ u jressaq lejn il-qorti lil dawk kollha li huma responsabbli għal dak illi ġara. Dr. Abela appella wkoll biex din it-traċedja ma tiġix ippolitiġizzata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.